Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Mhux kollha fiequ, id-disa l-oħra fejnhom. Dal-barrani biss ġi faħħar u jagħti glorja l-Alla, ejjew waqdin il-Quddisa, aħna li ninsabu hawn miġbura l-jum tal-Erba' u dawk li mill-bogħod u mill-qrib qegħdin jitolbu magħna, qegħdin isegwuna. Ejjew verament niċċelebraw lil San Ġosafat Martri waqt li roddu ħar lill-Alla għalih. Ifakkarna martirju fis-seklu 17, bniedem li ġie mill-Ukranja, illi ħaħsib il-liturġija, il-lingwa tal-poplu tiegħu. Ħaħsib ukoll il-ħajja maquda mal-Alla, l-ħajja monastika. U bata tant li xerred demmu għax kien iħobb il-għaqda fil-Knisja. Issa li tħallna fis-santwarju, ejjew nidħlu fina nfusna u nitolbu l-Mulej jaħfrinna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, Mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int lena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mal-intenzjonijiet tagħna nitolbu għal Ġew, għal Paċifiku, għal Filomena, il-mejtin tal-familja Sammut. Nitolbu. Anqal Mulej fil-Knisja tiegħek, l-Ispiritu li bih mrejt il-San Ġosafat, ta' ħajtu għal merħla tiegħu, bit-talb tiegħu qawwina bl-istess Spiritu, ħalli ma nsibux bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna għal ħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Erf. Issemgħu mela, slaten u ifmu. Talmu intom li taħkmu satru fl-ard. Għatu widen mexxejja tal-kotra li tiftaħru blat tal-ġinus tagħkom. U il-Mulej li tagħkom is-seta minant loli il-qawwa tagħkom. U jarbel l-emejjel tagħkom u jifli bir-reqqa il-femjiet tagħkom. Għalkemm intom għaddejja ta' saltnatu ma qtajtux il-ħaq sewwa u ma żammejtux mal-liġi. Anqas ma mxejtu skont ir-rieda ta' Alla. Bil-biża' u bil-ħeffa se jiġi jżurkom għax bl-aħrax jiġġudika il-minu floli. Iż-żgħir isib modrija u ħniena, imma l-kbir bil-kbir jaqlaħħa. Għax sid kulħadd ma jħares lejlu ċoħ, lanqas ma jibża mill-kobor ta' xi ħadd. Iż-żgħir u l-kbir għamilhom u xorta waħda jieħu ħsiebhom il-koll. Imma s-setana jarbilhom bir-reqqa. Għalikom mela mexxejja dan kliemi biex titalmu l-erf u ma taqgħux. Għax dawk li jħarsu l-kmandamenti mqazza bil-qdusija jingħaqdu mal-qaddisin u min tallimhom ikollu lilhom jaqbżu għalih. Ħajkolkom mela xewqa għal kliemi, ixxenqu għalihom u titalmuhom. Il-kelma tal-Mulej. U Alla għamel ħaq mill-art. Għamlu l-ħaq mal-miskin u l-irtin, mal-makus u l-fqir għamlu s-sewwa. Eħilsu d-dajjef u l-fqajjar, minit il-ħżiena salvawhom. Jiena għedt li Allat intom u li tloli il-kol kemm intom, imma bħal kull bniedem intom tmutu, bħal kull wieħed mill-kbarat taqgħu. Nitlobkom tqumu għall-Evanġelju. Iż-żuħaj lill-Alla f'kollox,
dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilija. Kif kien dieħel fraħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra, waqfu l-bot minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mallem tajjeb, ikollok ħnina minna. Kif rawhom għalilhom: morru uru rbieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejja, raġa' lura jgħajjat u jfaħħar l-Alla, inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejnhom id-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dal-barrani. Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm xi ħaġa prezzjuża li bniedem ikun kapaċi japprezza. Kemm xi ħaġa iktar għażiża li bniedem kapaċi jrott ħajr. Xi ħadd jiġi jgħidlek: grazzi ma, grazzi ibni. Li tgħid grazzi huwa valur uman. Tkun qed tgħix suret in-nies aħna ngħidu. Jekk il-bniedem japprezza dak li għandu, dak li jirċievi u jesprimi lill-persuna l-oħra: grazzi, inrodlok ħajr. Impressjonanti kif dan ir-radd il-ħajr, dan ir-ringrazzjament joġob mhux biss lilna, imma joġob lill-Alla. Tant li l-ikbar talba li għandna x'inhi? L-Ewkaristija, l-Qudiesa, il-kelma Ewkaristija mill-oriġinal, mill-Grek, Ewkaristejn, tfisser qed inrod ħajr. Inrod ħajr lill-Alla. Tafu kemm hi rrieda il-marda tal-lebra, tafu kemm fi żmien Ġesu kienet tesklodih bniedem, tafu kif Ġesu qed jersaq lejn nies li kellhom mart li jittieħed, tafu li jfejjaqhom il-koll kemm huma għal talba sabiħa: ikollok ħnina minni. Ikollok ħnina minna, kemm sabiħa dit-talba. U mbagħad tiġri xi ħaġa. L-ewwel nett il-fejqan qed isir bejn is-Sammarija u l-Galilija, maħniex Ġerusalem. Qegħdin fil-post tal-pagani. Fil-fatt, il-wieħed li mar lura kellu jkun Samaritan. Barrani. Ħbib tiegħi, nixtieq nieqaf fuq din il-ħaġa biex niġu iktar konxji kemm il-Madonna għażlet dan il-post għażiż f'Tapinu biex issejjaħ lil dawk li huma wkoll barranin. Jinsabu fit-tarf tal-ħajja tagħhom, ħafna periferiji. Fil-weġat tal-qalb tagħhom pjagi moħbija. Li ma jħossuhomx parti mill-Knisja tiegħi u tiegħek għal xi ħaġa, għal xi raġuni, forsi tortana, maqtewejn. Il-Madonna ta' Pinu hawnhekk iġġib dil-kwalità ta' nies li kapaċi ma jmorru mkien, kapaċi jkunu tilfu kull tama fil-Knisja, għatgħu qalbhom minn Alla, imma jiġu bħal dak il-barrani isibu ruhom f'posthom
wara li jkunu qalu li jkollok ħnina minni. Jiena midneb. Ikollok ħnina minni, jien ma sibx il-paċi f'qalbi. Ikollok ħnina minni, tarax li żbalji u d-djufija tiegħi, ikollok ħnina minni. Il-Madonna tagħmel dawn il-mirakli. Il-minu fil-bot jerġa' jħossu fil-qrib, mhux miraklu. Il-min qata' qalbu minn Alla, il-Madonna ġġibu biex jerġa' jafda f'Alla. Ejju nkomplu l-qudiesa dal-għodu. Ekku nħallu dit-talba tagħna toħroġ. Hija t-talba ta' fejn 2 jew 3 miġbura f'ismu, allura Alla qiegħed magħna. Biex il-Madonna ta' Pinu tkompli tiġbed il-dik il-persuna li llum qatet qalba minnha nfisha. Il-dik il-persuna li m'għadha tafda lil ħadd, forsi laqqas lil Alla biex terġa' mill-ġdid tikseb il-fiduċja. Il-dik il-persuna żgħira jew kbira fil-qrib jew fil-bogħod li għandha bżonn il-fejqan. U terġa' tiġbed lis-soċjetà tagħna, in-nies tagħna, il-familji tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, lilna s-saċerdoti biex nixteħtu arkubtejna quddiem Alla. U b'umiltà ngħidulu, kif ninsiek ma ngħidlekx grazzi? Kif ninsiek ma rozza li bħal wiċċi? Kif ninsiek qatt ma nitlob fil-ħajja tiegħi id-dar jew fil-Knisja? Kif ninsiek laqqas il-qudies tal-ħadd jew l-obbligu, id-dmir li nħares il-kmandamenti? Ma jkun qatt li jiena ninsiek. Għaliex? Għaliex m'għandix ninsiek? Jien li tant qed imbagħtu f'soċjetà ta' demenzja tinsa tgħid grazzi anke lil Alla. Għaliex? Għax Alla lilek u lilek u lilna mu se jinsina qatt u qatt. Ejju issa nsejħu l-Ispirtu Qaddis, dak l-Ispirtu Santu li kienet tant devota tiegħu Carmine Grima, l-direttur spiritwali tagħha Dun Anton Vella. Kienet tgħidlu kif l-Ispirtu Santu wassala hawnhekk, kif l-Ispirtu Santu ta' dik il-qawwa biex tirbaħ id-diffikultajiet. Ejjew nitolbu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għal Papa Iljun, għall-isqof tagħna Anton, għal dawk is-saċerdoti li dil-ġimgħa qegħdin jagħmlu l-irtir tagħhom. Nitolbu għas-saċerdoti li jaħdmu, joperaw f'dan is-santwarju, partikolarment waqt is-sagrament tas-smieħ u tal-qrar. Nitolbu għas-sisters, Sorjiet Ursolini partikolarment, fil-bidu tal-missjoni tagħhom, avdata mill-isqof tagħna lilhom hawnhekk għas-servizz ta' das-santwarju. Hekk biex il-mulejja tina lin-nislu it-tama tar-radd il-ħar lill-Alla. Nitolbu ismana. Il-lejla waqt ir-Rużarju inresqu littri mimlijin intenzjonijiet lin-nies barranin tal-qrib jemnu ma jemnux aħna u oħrajn jaħallu bil-miktub jew jitolbuna biex nitolbu għalihom. Jien nixtieq nitlob għal dawk li talbu grazzja bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu u l-grazzja ma qalowx. Nitolbu ismana. Nagħmlu issa t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Ġosafat li ġej mill-Ukranja. Nitolbu għal dan il-pajjiż, imma wkoll nitolbu għal gwerer fid-dinja. Kalkulat li qed imutu kull lejl bejn 150 u 200 persuna f'dil-gwerra tal-Ukranja. Tolbu għal paċi fil-qlub, laqda, mhux il-firda, laqda, biex inġibu laqda. Ħalli min jarana minn hemm barra, l-ewwel ħaġa
kemm iħobbu l-Alla maqudin malla u bejnietom. Nresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf ixħet il-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u fuqna. Wettaqna fil-fidi kif wettaqt lil San Ġosafat li stqarra sabit tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna l-fuq, żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, partikolarment bix-xhieda tal-martri San Ġosafat li taw ħajtu għal Kristu biex b'demmu tkun tista' tinżera il-fidi fil-Knisja fi bnedmin oħra u tiġbidhom lejn il-qalb minfuda tas-Salvatur. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaruku bil-qalb intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata mir-rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxaret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru inxandru bil-fer hawn minn tiegħek. Nistennew. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġanni, il-mejtin tal-familja Gawċi. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll
il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Giuseppe, San Ġosafat Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja amen, li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dan huwa l-ħobs tal-għaqda, l-Ewkaristija. Min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx, jgħix għal dejjem, ngħidu talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li tridin fis-sema ebda fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-nubietna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmien nekk inkunu ħilsa, dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem, il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu sinjal ta' paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Mulej Ġesu, amen, li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Corpus Christi, nos custodiscat ad vitam aeterna. Amen.
bizo. U Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità. L-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini jeħlisom min-nar, ħudhom il-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi, nitolbu. Għatina mulej li dil-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-sliem fuq l-eżempju ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħ u l-għaqda tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. 3 Ave Marijiet nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom. 3 Ave Marijiet li xtaqet li ngħidu l-Madonna, imma mhux biss li aħna nxerdu d-devozzjoni biex iż-żgħar tagħna, l-familji tagħna, in-nies tagħna tal-qrib u tal-bogħod jgħidu din it-talba li tfakkar kemm il-ġisem ta' Ġesu dam midfun fil-qabar. Jiġifieri li l-qabar ħallietu vojt u warajja aħna bil-qawwa ta' Kristu il-qabar tagħna jibqa' vojt, it-tama tal-bniedem li ngħixu ma' Alla. Infakkarkom ukoll li fuq xewqa tal-isqof tagħna nhar il-ġimgħa fis-6:30 hawnhekk se jinġabru r-romol, irġiel u nisa. Saret is-sejħa u jidher li hemm tweġiba rispons tajjeb. Nistedinkom nhar il-ġimgħa b'tistgħu tiġu fis-6 ikollna r-rużarju bl-adorazzjoni u fis-6:30 tibda l-qudiesa. Għada imbagħad nagħmlu sejħa biex lill-Madonna fis-santwarju tagħha nagħtuha sija ta' volontarjat. Bejn is-7 u 8 se jsir it-tindif tas-santwarju. Hija tnejda għaliex l-aħħar li għamilna x-xahar ieħor kien hemm anke xi nies li minn Malta jgħixu hawnhekk jew kienu hawn u baqgħu anke jgħinuna. Tistgħu tirċievu takkwistaw għal prezz ta' €5 il-kalendarju tas-sena d-dieħla, mibni fuq l-ewwel 12 pittura ta' wegħdiet ta' grazzji maqluwa li saru f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Intom ħerġin tistgħu takkwistaw. Għandkom il-programm kollu tas-sena d-dieħla ukoll il-preżenza tas-sisters fl-orarju li jidher wara settina l-possibilità biex għall-ewwel darba fis-santwarju s-sena kollha ikun hawn it-talb tas-salmi, it-tifħir ta' Sbiħiljum u t-talb tal-għasar. Mhux biss it-talba tal-Anġelus 3 darbiet u nkomplu nintensifikaw it-talba tar-Rużarju. Grazzi għall preżenza tagħhom biex jakkompanjaw lil bniedem li jersaq hawnhekk permezz ta' Marija mmorru għand Ġesu. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mill-li għal-mulejnija, bil-binti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mill-li għal-mulejnija, bil-binti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Bil-grazzja mill-li il-mulejnija, il-birkinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. It-talb tas-salmi jibda jingħad kull jum minn l-ewwel ħadd tal-Avvent 30 ta' Novembru. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu, roddu ħajr lil-Alla.